Malta hija fost l-aktar pajjiżi għonja, Hienja u b'saħħithom fid-dinja u fost l-aktar pajjiżi li qed igawdu minn prosperità assoluta. Dan joħroġ mit-tnax-il edizzjoni tal-indiċi annwali tal-prosperità mill-istitut Legatum għall-2017. Mill-oqsma kollha mistħarġa għal dan l-indiċi fosthom is-sigurtà, is-saħħa, il-libertà tal-espressjoni u l-ekonomija, Malta tinsab fit-19 post minn 149 pajjiż. Dan ifisser illi f'sena biss Malta mxiet 3 postijiet il fuq mit-22 post. Malta kisbet l-ogħla punti fil-qasam tas-sigurtà fejn tinsab fis-6 post minn 149. Malta brillat ukoll fis-settur tal-libertà personali taċ-ċittadini fejn minn fost il-pajjiżi kollha mistħarġa għal dan l-indiċi tinsab fit-13 post. L-istess fis-settur tal-kapital soċjali fejn Malta tinsab fl-10 post. It-tkabbir ekonomiku li gżiriet nesperjenzat fl-aħħar snin ukoll kien innotat mill-istituzzjoni indipendenti Legatum, tant li fil-qasam tal-kwalità ekonomika tinsab fil-15 post. U grazzi għall-aħħar investimenti li saru fil-qasam tas-saħħa, Malta telat għall-20 post minn 149. Fil-qasam tan-negozju Malta tinsab fl-54 post minn fost il-pajjiżi kollha mistħarġa. Skont l-indiċi l-aktar żewġ setturi li huma ta' sfida għal Malta huma l-edukazzjoni u l-ambjent fejn ġiet ikklassifikata fl-40 u 42 post rispettivament. Il-Gvern kemm il-darba rrikonoxxa l-isfidi li qed joffru dawn is-setturi u ħabbosta inizjattivi bħal ftuħ ta' setturi edukattivi ġodda, boros ta' studju f'diversi suġġetti u żieda fit-tħawwil ta' siġar fost oħrajn. Meta wieħed ikkunsidra ċ-ċifri kollha li Malta kisbet f'dan l-indiċi, isib li pajjiż dan ikklassifika fit-19 post fost il-pajjiżi kollha mistħarġa. Dan ifisser li Malta hija pajjiż li jħaddan aktar prosperità minn pajjiżi akbar u aktar kompetittivi bħal Franza u l-Ġappun li klassifikaw wara Malta.